Il-qasma fil-Labor issa hi uffiċjali il-klikka ta' Muscat kontra l-klikka ta' Abela u Chris Fern fuq quddiem mal-ex leader Laburista. Ikkonferma dan u stess meta mistoqsi minn Net News x'jaħseb dwar l-involviment ta' Muscat fil-kampanja Laburista wara li der qed jappoġġja lil uħud mill-kandidati bħalma der pubblikament f'attività ta' Deo De Battista f'Marsa Xlok. Viżibilment skomdu, id-deputat mexxej Laburista qal li Muscat għandu jingħata merħba mill-Labor la darba u stess kien leader. Barra minn hekk meta mistoqsi jekk kienx lest jistiednu bħal m'għamel Deo De Battista għal attività minn tiegħu u wieġeb li m'għandux diffikultà qabel ma għala il-biba tal-karozza meta mistoqsi għaliex il-leader Robert Abela ma jridx jistiednu. X'taħseb dwar l-involviment ta' Dr. Muscat fil-kampanja tal-Labor? Dr. Muscat huwa Prim Ministru eċċenti tal-Partit Laburista, merħba bih. Inti tistiednu f'attivitajiet tiegħek? M'għandix diffikultà li nistiednu. Għaliex Dr. Abela ma jridx jistiednu allura? Ir-relazzjoni bejn Abela u Fern qatt ma ħadet ir-ruħ mill-ġlieda leadership li sentejn ilu waslet biex jirbaħ Robert Abela. Għalkemm imbagħad seħħet żvolta ġdida wara r-rejd li sar fir-residenza ta' Muscat f'Burmarrat fejn l-ex mexxej ħareġ il-kanuni fuq Abela. Dak li ġara inħoss li għandi nitkellem. Inħossni għandi nitkellem għaliex naħseb ċertu affarijiet jekk mhux ħanejdhom jien ma ħanejdhom ħadd. Għax ħadd ħadd din id-deċiżjoni x'imkien illi isir dan it-teatru sħiħ. Fl-istess filmat li kien xandar fuq Facebook u kien qal ukoll il-moviment li bena mhuwiex se jitkisser f'botta diretta lil Robert Abela li qed jażel li jinjora l-kollox dan it-titlu li kien tant għal qalb Muscat.